Il-Kabinet tal-Ministri approva l-abbozz ta' liġi dwar azzjoni favur il-klima, ħabbar dan il-Ministru għall-Ambjent Leo Brincat. Brincat qal li dan huwa l-ewwel pass għat-twettiq tal-weda tal-Partit Laburista fil-programm elettorali u l-implementazzjoni ta' miżura imweda fil-Baġit 2014. Huwa fisser dan l-abbozz bħala mezz biex jintlaħqu l-miri tal-Gvern fil-qasam tal-klima u jonara wkoll l-obbligi internazzjonali tal-pajjiż. Ma targets marbutin mal-qasam tal-enerġija nifisha fejn pajjiżna għamel progress kbir, targets marbutin mal-efficienza fl-enerġija fejn għandna targets tajbin u diġà qegħdin tajjeb on track, u mbagħad hemm anke enfasi qawwija fuq settur ieħor, il-qasam tat trasport fejn minkejja x-xogħol fejn li sar għad baqa' ħafna xi jsir. Fl-abbozz hemm propost li jkun hemm bord ta' azzjoni dwar il-klima li jkun wieħed interministerjali. Dan il-bord se jkun taħt ir-responsabilità ta' awtorità ġdida li se titwaqqaf dik għall-ambjent u r-riżorsi u li tiġbor fiha kull miżura favur l-ambjent tkun minn liema ministeru tkun. Il-Ministru Brincat tenna li bl-approvazzjoni tal-Parlament Malti għal din il-liġi, Malta tkun minn ta' quddiem net fost l-Istati membri tal-Unjoni Ewropea b'liġi dwar it-tibdil fil-klima. Fakkar kif il-prezz li wieħed jagħżel li ma jagħmel xejn huwa ferm ogħla milli kieku wieħed jieħu azzjoni issa. Dan l-abbozz issa se jkun qiegħed jitpoġġa għal konsultazzjoni.